Il-Partit Nazzjonalista nnota l-konklużjonijiet tar-rapport tal-Kummissarju għall-Standards li l-prattika li l-membri parlamentari jingħataw karigi, positions of trust u kuntratti għal servizz mal-Gvern hija ħażina u li għandha tintemm minnu fih. Fid-dawl ta' dan fi stqarrija mill-kap tal-Partit Nazzjonalista jidher il-Partit Nazzjonalista jitlob li tittieħed azzjoni li tissalvagwardja l-indipendenza tal-parlamentari. Il-Kummissarju għall-Standards jgħid li din il-prattika iddajjef l-irwol ta' skrutinju parlamentari tmur kontra l-kodiċi tal-etika tal-impjegati pubbliċi u membri ta' bordijiet u tiddiskrimina bejn deputati tal-Gvern u tal-Oppożizzjoni. Dawn il-konklużjonijiet tal-Kummissarju għall-Standards huma konklużjonijiet simili għal dawk li rakkomandat il-Kummissjoni Venezia fir-rapport tagħha. Mill-2013 il-hawn, il-Gvern biddel il-liġi biex ikun jista' jżid dawk il-membri parlamentari tal-backbench tal-Gvern li jista' jkollhom karigi, konsulenti jew positions of trust mal-Gvern. Waqt li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista kienet kontra din il-prattika tant li kienet iffutat kontra fil-Parlament meta l-Gvern Laburista fil-bidu tal-leġislatura li għaddiet kien ressaq l-abbozz tal-liġi fil-Parlament. Il-Partit Nazzjonalista jinnota kemm il-Kummissarju għall-Standards u kif ukoll il-Kummissjoni Venezia għamlu ċertu osservazzjonijiet u għaldaqstant tappella lill-Gvern biex jieħu deċiżjonijiet xierqa biex titħares l-indipendenza tal-Parlament Malti u l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Bla dubju, wasal iż-żmien il-membri parlamentari jingħataw il-possibilità li jaqilbu full-time fil-waqt li tiġi provduta lilhom l-assistenza neċessarja kollha biex jiffukaw b'mod professjonali fuq il-ħidma parlamentari u jitbedu lil minn kull konflitt ta' interess.